b'qalbna kollha inħadnu it-tagħlim tal-Evanġelju. Aħna u nżommu ruħna ħielsa mid-dnub tal-qedem, mexxin f'ħajja ġdida il-jiem kollha ta' ħajjitna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Kien hemm raġel mit-tribut ta' Benjamin li kien jismu Kis, bin Abiel, bin Serur, bin Bekorat, bin Afijah, bin wieħed mit-tribut ta' Benjamin, bniedem qalbini wani. U kellu ibn jismu Sawl, żagħżugħ sabiħ fl-aħjar tiegħu, u ma kienx hemm ieħor f'ostuliet Iżrael aħjar minnu, kien jgħaddi lil kulħadd minn spalleħ il fuq. Darba waħda Kis, missier Sawl, intilfulu xi ħmariet, u Kis qal lil Sawl ibnu, ħu miegħek wieħed mill-qaddejja u waqbad umur fittex il-ħmariet. Daru l-muntanji ta' Efraim u l-art ta' Salissa u ma sabu xejn. Għaddew mill-art ta' Salim xejn u mill-art ta' Benjamin u ma sabu xejn. Malli Samwel ra lil Sawl, il-mulej qallu, hawnhu ir-raġel li jetlek, dan jaħkem fuq il-poplu tiegħi. U Sawl resaq fuq Samwel f'nofs il-bieb u staqsih, ejdli jekk jogħġbok, fejn hi d-dar tal-veġent? Samwel wieġbu, jiena hu l-veġent, itla qabli fuq il-għolja, illum tiklu miegħi, inħallik tmur għada fil-għodu kmieni u nurik kull ma għandek f'qalbek. L-għada fil-għodu kmieni, Samwel ħa il-kus ta' żejt f'idejh u sawa bulu fuq rasu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kemm jitenna bir-rebħa tiegħek, ix-xewqa ta' qalbu int tajtilu ma ċħatlux it-talba ta' fommu ngħidu. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Għax inti lqajtu bil-barka u r-risq, kuruna ta' deb fin qetlu fuq rasu, il-ħajja talbek u inti tajtilu omor twil minn żmien għal żmien. Ngħidu, mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kbir u sebħu fir-rebħa li tajtu, ġieħu ġmiel int tqiegħed fuqu, lilu tagħti barkiet għal dejjem, tferħu u tennieh bis-seb ta' wiċċek. Ngħidu, mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lill-fqajrin bir-rott il-ħelsien il-maħqurin. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu reġa' ħareġ lejn ix-xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u qagħad jgħallimhom. U għaddej lemaħ lill-levi ta' Alfew bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu, ejja warajja. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu, bosta pubblikani u midinbin għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u mad-dixxiepli tiegħu għax kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittieba tal-Fariżej kif rawh jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxiepli tiegħu, dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin. Ġesu semagħhom u qalilhom, it-tabib
ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lil-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Il-qari li għadna kemm smajna li huwa ir-rakkont ta' San Mattew, aħna nafu li Mattew kien pubblikan jiġbor it-taxxi. Permezz ta' din is-sejħa Ġesu qed juri x'inhi l-missjoni tiegħu. U qiegħed isejjaħ lili u lilek. Għaliex? Araw ftit x'ġara fil-ħajja ta' Mattew. Jilqa' il-leħen ta' Ġesu. Iħalli kollox, jirriskja kollox, iħalli x-xogħol tiegħu u jmur warajh. U mhux hu imur biss, imma kif jgħidilna l-qari jinġabru qatt ta' pubblikani sħabu u jieklu ma' Ġesu. U l-Fariżej għalihom huwa skandlu. Kemm drabi aħna naġixxu l-istess bħal Fariżej. Kemm drabi forsi aħna għax nafu bid-dnub ta' ħaddieħor mhux biss nippuntaw subajna lejh, imma forsi anke bil-paroli żejjed inkomplu nixluh, inxandru il-fraġilità tiegħu. Il-Vanġelu tal-lum hawnhekk jagħlaq dik il-kelma qawwija. Jiena ma ġejtx biex insejjaħ il-ġusti, imma lil-midinbejn. Ara ma naħsbux li aħna xi nies ġusti. Għax il-mument li inti taħseb li inti ġust, ifisser li inti qed tgħid li m'għandekx bżonn ta' Alla. It-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Il-kol kemm aħna morda. Il-kol kemm aħna għandna d-difetti, in-noqqasijiet, id-dnubiet tagħna. Il-kol kemm aħna nisbaljaw u għaliex aħna fraġili, għaliex aħna dgħajfa, il-kol kemm aħna għandna bżonn il-kelma ta' Ġesu. Għax meta jien nilqa' l-kelma ta' Ġesu, inkun qed naraf li Ġesu huwa it-tabib ta' qalbi. Ejjeħuti jeżies inroddu ħalli l-Alla l-Missier li fl-imħabba tiegħu bagħtilna lill-ibnu l-għażiż biex ikun it-tabib tar-ruħ tagħna. Nitolbuh u ngħidulu flimkien ismana mulej bibnek il-għażiż. Ismana mulej bibnek il-għażiż. Nitolbu sabiex is-saċerdoti persuni konsagrati huma wkoll jgħixu l-ħajja tagħhom mimlija bil-ħeġġa biex jaqdu lill-oħrajn. Nitolbu sabiex il-morda u l-midinbin isibu tassew il-fejqan fl-isem ta' Ġesu għaliex hu biss l-awtur tas-salvazzjoni. Nitolbu sabiex kull wieħed u waħda minna jintebaħ bil-bżonn kbir u n-neċessità li jkollna f'qalbna il-kelma ta' Ġesu. Nitolbu. Jitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li f'kull familja tkun il-benniena fejn tiġi mrawma il-kelma tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
Missier it-tieba li tistieden il-bnedmin kollha għal-mejda mħejjija minn ibnek, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-qima kollha tagħna mulej nofrulek dan il-ħobs u l-inbit u aħna nagħtu ġieħ lit-tifkira tal-Verġni Marija li b'qalbha kollha kienet marbuta mas-sagrifiċċju tal-liġi l-ġdida. Fiċċo kontana nitolbuk biex bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek nimxu f'ħajja ġdida il-jiem kollha ta' ħajjitna. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għaliex inti ried li l-Verġni Mqazza Marija tkun omm u sieħba ta' Kristu, l-awtur tal-Patt il-ġdid. Hi mnisla mingħajr liċken teba ta' dnub, mimlija b'kull xorta ta' grazzja, hi tassew il-mara l-ġdida u l-ewwel dixxieplu tal-liġi l-ġdida. Mara ferħana fil-qadi tiegħek, dejjem imħejjija biex toqgħod għal-leħen tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ħerqana biex tgħoss il-kelma tiegħek. Mara kollha qawwa fit-tiġrib, frabta sħiħa mar-rieda tiegħek ħdejn is-salib ta' bina, glorjuża fil-ħruġ tagħha minn din id-dinja. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Iżerġt. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-Patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerreta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewtija. Għalhekk aħna unamlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U inroddulek ħajr, għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli, l-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Mattew jilqa is-sejħa ta' Ġesu u jilqa lil Ġesu f'daru. Aħna wkoll għadna kemm ilqajnieh f'darna. Jew nitolbuh biex idewwi u jfejjaq il-ġrieħi ta' qlubna. Nitolbu. Missier Qaddis, inti tajt qalb ġdida lill-Verġni Marija bil-qawwa ta' tqarbina li għamilna aħna li nagħmlu dejjem kull ma jnebbaħna l-Ispirtu Santu biex minn jum għal ieħor aħna wkoll nkunu dejjem aktar nixfu lil Kristu, il-bniedem il-ġdid li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nejdu 3 Ava Marijiet, slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Buongiorno.